Il-membri tal-kabinet ta' Roberta Bela jinsabu verament skomdi biex jwieġbu dwar l-istqarrija li għamel il-Prim Ministru fuq Facebook fit tmiem il-ġimgħa. Deskritt bħala pass perikolus u teddida d-demokrazija tal-pajjiż minn diversi gazzetti lokali, qabel ħeġġeġ lill-Ministru Jonathan Attard biex iħaffef passeħ fuq ir-riforma tal-inkjesti maġisterjali u kulħadd qed joħroġ bl-interpretazzjoni komuni tiegħu. Dik illi Roberta Bela u sħabu iridu jneħħu dritt illi ċ-ċittadin komuni jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa staqsejna lill-Ministru Bonnici jekk jaf xi jrid jirriforma l-Prim Ministru, Bonnici ma jgħidilna xejn, issa staqsejna lill-Ministru Michael Falzon u lis-Segretarju Parlamentari Keita Zoppardi-Tanti. Madankollu dan tal-aħħar litteralment ħarab bil-mixi wara li qalilna li l-poplu ma jridx jisma' bil-politiċi u bil-politika. Jena li qed nistaqsiku xi prova jgħid il-Prim Ministru biex tfiem, hemm ħafna interpretazzjonijiet. Ġifieri taħseb illi huwa minnu l-interpretazzjoni li ċ-ċittadin mhuwiex se jkollu dritt ta' inkjesta maġisterjali li jiftaħ inkjesta maġisterjali. Ma taħsibx li għandha bżonn risposta Malta. Il-poplu Malti, wow, onorevoli. Onorevoli, naħseb ma nafx għalfejn qed tirreaġixxi b'dan il-mod. Ja domanda sempliċi. Fil-waqt li Michael Falzon għalilna sempliċiment illi meta jasal il-waqt naraw. Teskludi li jitneħħa dritt li ċittadin milli jitlob inkjesta maġisterjali. M'għandix inżid diġà li ovvjament tiġi meta jekk tiġi riforma, meta tiġi mbagħad nitkellmu bil-qalb kollha. Il-fatt jibqa' li prattikament ħadd ma jaf għal xiex kienet jirreferi Roberta Bela jew għar minn hekk il-Ministri ma jħossuhom komdi xejn iwieġbu għal dak li ġie deskritt mill-gazzetti bħala aġir id-disprat minn Roberta Bela.